Bosta drabi lil Dunkarm naraw f'ritratti Bojotu Suwed, fix-Xjuħitu u bħarsa mitlufa fil-bot. Biss, Dunkarm kienu kol tifel żgħir li jiġġerra fit-toroq jilab ma' sħabu. L-awtriċi Rita Saliba tpinġilna stampa kolorita ta' Dunkarm bħala tifel fil-ktieb bit-titlu Karmenu, it-tifel li sar poeta. Dunkarm Sajla twilet fit-18 Ottubru tal-1871 f'Ħażebbuġ. Missieru, Filippu, kien ibaħħar ta' spiss biex jgħajjex il-familja u tfajjel Karmenu għatta tfulitu mommu, Nunzjata. Trabba fl-ambjent tal-kampanja żebbuġija fejn tgħallem iħobb il-ħlejjaq, ir-raba u n-natura. Ta' 7 snin daħal l-iskola tal-gvern fejn kemm l-għalliema kif ukoll sħabu kienu jsejħulu Karmenu. L-istorja hija ta' tifel kien jgħix f'ambjent rurali ħafna, Ħażebbuġ, kellu għal-qalbu ir-raba, in-nies li trabba magħhom sempliċi, baqgħu għal-qalbu ħafna anka f'termini li anka fil-poeżiji tiegħu ħarġu ħafna dawk it-termini li kienu jużaw dak il-kliem, il-pajżaġġ, id-deċiżjonijiet li kien jieħu, l-alliem tiegħu li kien jinkoraġġih u l-alliema tiegħu u anke meta mbagħad eventwalment sar qassis li kien preżenti l-alliem tiegħu waqt iċ-ċerimonja. U l-ħajja tiegħu kif sar poeta u kif beda jikteb bil-Malti, għax Dunkarm mhux minn dejjem kien jikteb bil-Malti, però dejjem kien jikteb dwar l-għaqda, dwar il-sin pajjiżna, kien iħobb ħafna l-art weridu. U għalhekk huwa l-poeta nazzjonali, mhux għax sempliċiment kiteb il-kliem tal-innum Malti. Ħassejt ħtiġa li nikteb dwar Dunkarm, it-tifel dwar Karmenu, biex nippreżenta ritratt li tfal. Li dan il-poeta xi darba kellu tfulija li bħali u bħalik kellu il-ħbieb tal-iskola u l-ħbieb tal-logħob u li kulħadd kien isejjaħlu Karmenu. Kont issibu minn ta' quddiem waqt xi logħba ballun. Wieħed mill-għalliema, Roger Dimek, kellu biċċa xogħol biex jiġbor l-itfal lura fil-klassi wara l-ħin tal-mistrieħ. Karmenu minn dejjem kellu lil raħal twelidu għall-qalbu. Ta' 11-il sena kellu ktieb miktub bit-Taljan. Dan kien mimli bil-ġrajiet ta' Ħażebbuġ. It-tfajjel Karmenu bil-kemm ried jitilqu minn idejh, kemm qraħ bil-qalb. U kemm ħolom bwit irda wiet li jinsab fl-inħawi ta' Ħażebbuġ. Xi darba nixtieq nikteb dwar dan il-wiet hekk sabiħ, ħaseb it-tfajjel. Ta' 14-il sena Karmenu daħal is-seminarju minuri fil-Furjana, fejn għadda sentejn jgħix ma' studenti sħabu l-bogħod mill-familji tagħhom. Laqal u l-valuri li għadditlu ommu Nunzjata għenu biex Karmenu jażel li jidħol qassis. Sentejn wara, beda l-istudji tiegħu fis-seminarju Maġġuri. Biex wasal tal din pubblikazzjoni, ir-riċerka tilha parti importanti ħafna. Fi ktieb biografiku bħal dan, rid noqgħod attenta x'ninkludi u x'ma ninkludix, qatt attenta ħafna li dak li nħalli barra, ma nħallix barra avvenimenti importanti u dati, kelli naqra il-kitbiet tiegħu flimkien ma' poeżiji u l-karattru beda jitlaħħam qudiemi li huwa naħseb importanti meta tkun qed tikteb dwar personaġġ. Barra minn hekk li naħseb ħaġa importanti ħafna żammejt f'moħħi l-udjenza li għal min qed nikdbu dan għal etajiet żgħar trid toqgħod attenta il-lingwaġġ li tuża biex ikun jista' jiġi apprezzat u jinqara mit-tfal. Minkejja li Għawdex huwa mbiegħed miċ-ċentri l-aktar milquta tul it-tieni gwerra dinjija, il-qilla ta' din il-ġrajja laħqet ukoll il-Gżira Oħt. F'din ir-rokna tkellimna ma' Charles Bezzina dwar il-ktieb Il-qilla tal-gwerra fuq Għawdex u dwar l-importanza tad-dokumentazzjoni ta' ġrajiet storiċi bil-sinna.
Missieri kien studjuż tal-gwerra, missieri Frank Bezzina kien studjuż, kien hu li beda dan ix-xogħol, qabel ma miet xtaq ħafna li jiena nkompli x-xogħol li hu beda ftit snin wara l-gwerra, meta ma kien hawn l-ebda interess li jinġabar għarfien dwar il-gwerra, u allura laħaq ħafna nies ħajjin, laħaq ħafna tifkiriet barra li hu għex il-gwerra bħala żagħżugħ ta' 18-il sena, allura kien jiftakara sew, u allura ġabar affarijiet importanti li kieku llum 80 sena wara impossibbli biex tiġborhom. Xi artiklu l-awwelien inkitbu dwar Għawdex fil-gwerra, speċjalment minn Joseph Said minn Nadur. Imma bħala kodba jeżistu dawk ta' missieri il-qilla tal-għadu fuq madwar Għawdex li kien ħareġ fl-1977 u li ma ssibux u f'Għawdex fi żmien il-gwerra. Wara dawk kien hemm naturalment il-kodba tiegħi. Il-kodba tiegħi kont għamilt il-qilla tal-għadu tal-gwerra fuq Għawdex, u mbagħad waraj għamilt ġbart ir-reminiscenzi meta karbet is-sirena, kont għamilt il-ktieb bid-dokumentazzjoni li missieri kien ġib fil-1958 il-Gozo Airfield, għamil ktieb dwar il-vittmi tal-gwerra, studju dettaljat fuq kull vittma Għawċija li mietet, bid-dettalji ġifieri li Malta ma saret għax bil-U-boat li jarqet is-sottomarin, bil-data meta twilet ir-rank, il-kaptan, l-lokalità fejn era, eċetera, eċetera, parentela, l-età. U barra minn hekk għamel ieħor refuġjati Għawċin, il-refuġjati Maltin f'Għawdex fi żmien il-gwerra. Dan huwa ktieb importanti wkoll għaliex juri l-istudji li saru minni u minn missieri dwar ir-refuġjati Maltin li kienu Għawdex fi żmien il-gwerra li kienu jgħoddu madwar 5000. Il-poplu tagħna għandu jkun jaf l-istorja tiegħu. Naħseb jiena huwa importanti li l-poplu kollu jkun jaf bl-istorja tiegħu. Hawn min ma jafx, anke sal-lum jaqra b'lingwa oħra, u jiena għalhekk il-maġġoranza tal-kodba tiegħi barra li għax jien Malti nikteb bil-Malti, ma nħoss li bil-Malti nkun nista' nwassal messaġġ lill-popolazzjoni tagħna b'mod li jista' jifhimha kulħadd. Naħseb huwa kontribut li huwa importanti għaliex dwar Għawdex kontra Malta ma nkiteb xejn dwar Għawdex fil-gwerra, kien missieri l-ewwel awtur li poġġa lil Għawdex fl-istorja tal-gwerra, u dan il-ktieb jimla lakuna sħiħa fl-istorja tal-gwerra. Fil-fatt meta fittixt jien ma fittixt minn kodba oħrajn, ma fittixt fil-ħamrija tal-arkivji u tal-parroċċi, ta' ħafna parroċċi u anke minn barra minn Malta biex jiena ksibt it-tarif meħtieġ. F'Marsal Forn fil-gwerra kien hemm 5 xeltrijiet pubbliċi, Triq ir-Rabat, Triq San Pawl, Triq il-Forn, Triq Santa Marija u Triq il-Bajjar li l-kol swew 2050, kif ukoll xi xeltrijiet privati mħaffra fil-blad li sallum għadek l-aktar issibhom abbandonati fl-inħawi ta' Xwejni. Dawn ukoll tafru fl-1941 u l-bidu tal-1942 u narmen bosta Maltin kienu jagħmlu użu minnhom. Min barra li huwa magħruf għal kitba tal-filosofija u drammi, Joe Friġġieri hu magħruf ukoll għal għadd ġmielu ta' novelli u poeżiji. It-tim tagħna ltaqa' ma' Friġġieri sabiex jiskopri aktar il-pinna ta' dan l-awtur versatili. Jiena bħal kull awtur dejjem għandi bżonn dik ix-xrara ta' ispirazzjoni li ma tkunx taf mnejn tiġi, tista' tkun miexi fit-triq, tista' tkun qed issuq, tista' tkun l-università jew waħdek fil-kamra. Insomma għandek bżonn dejjem dak il-bidu. U inti dejjem tintlaqat minn xi ħaġa li forsi lanqas tkun qed timmaġina dak il-ħin li tista' tikteb poeżija jew storja fuqha, imma hemm tkun, allura tiġik din l-idea ma tkunx taf mnejn ġejja u inti jkollok 700 sena. Sakemm tiġri lura lejn id-dar jew tkun fejn tkun biex issib karta u pinna xi għadni nikteb bil-pinna, ħalli tfittex tniżżel u tikteb fuq il-karta l-affarijiet li jkunu għaddejjin, il-ħsibijiet li jkunu għaddejjin minn moħħok. Trid toħroġ dawk il-ħsibijiet minn ġo fik u tqiegħdhom fuq karta. U hekk il-bidu, dak hu l-bidu tal-proċess kreattiv.
Issa jiena fejn tidħol il-poeżija sal-lum ktibt 3 kollezzjonijiet, 3 ġabriet ta' poeżija. Intervalli, kadenzi u mit-haiku. Il-poeżija hija sempliċi, il-poeżija li nikteb jien hija sempliċi, nuża kliem li jifhmu kulħadd u naturalment jiġi interpretat fuq livelli differenti skont il-qarrej, skont l-esperjenza tal-qarrej u kif joħodha ta' il-ħin. Però xbijatu ma dejjem hemm, ma nużax kliem tqil għax jiena nħoss li l-poeżija għandha tikkomunika ma' kulħadd. U nuża ħafna drabi f'din il-poeżija xbijat immaġni minn natura. Għax jiena natura norbota wkoll ma dak li kellna u li llum m'għadux magħna. U ħafna drabi nikteb fuq hekk. In-natura hija xi ħaġa ta' min joża, ta' min japprezza u ta' min jieħu ħsiebha. Sfortunatament mhux dejjem nagħmlu hekk. U aħna nindunaw kemm importanti n-natura, kemm importanti l-ambjent naturali u anki kulturali, ġifieri storiku li ngħixu fih meta nibdew nitilfuh, meta narawh jiġġarraf, jew jitmermer, jew jintilef. Għaliex inħossu li naqset xi ħaġa li kienet tagħna, li kważi kienet parti minna u għalhekk jiddispjaċina. U dan is-suġġett speċifiku għandi diversi poeżiji fosthom 2 li jafuhom sew l-istudenti u t-tfal tal-iskola. Waħda San Niklaw u l-oħra hija dil-poeżija li se naqra issa li jisimha Lajn fil-Misraħ. Niftakar għajn fil-misraħ li minna l-maġġieri jinżel fil-ħawt iċaqċaq u t-tfal wara l-iskola inniżlu ħalqhom magħha u meta jmorru t-tfal jinżdu l-asafar. Il-bieraħ mort il-misraħ u l-għajn sibta magħluqa u l-ħawt kien niexef qoxqox. La kien hemm tfal iwersqu biex jixorbu u la kien hemm asafar. Għalquha l-għajn fil-misraħ u ma nnixxiha li nixfet f'qalba, nixfet nixxiha f'qalbi. Mekk hemm ukoll l-allitterazzjoni ma nnixxiha li nixfet f'qalba, nixfet nixxiha f'qalbi. Għaliex il-poeżija naturalment għandha bżonn ukoll li min jiktibha ikun jaf x'inhuma l-figuri tad-diskors u jużhom kważi b'mod naturali. Fejn tidħol il-proża, naturalment l-istrateġija trid tkun differenti. Jiena sal-lum minn barra l-istejjer tar-Roni li kienu saru popolari ħafna mal-istudenti u mal-allima tagħhom, ktibt ukoll ħrejjef għal żmienna fl-istil tar-realiżmu maġiku, ktieb li ġie tradott maqlub għall-Ingliż, għall-Franċiż u għall-Ġermaniż. Imbagħad warajh 4 kotba li pubblikaw li l-Kite Group. Nismagħhom jgħidu il-Gżira l-Bajda, il-Fira tal-Foħħar u issa għadu kemm ħareġ Widnet il-Baħar u stejjer oħra. Dawn huma rakkonti, novelli, u allura inti tuża l-istrateġija tar-rakkont. U jiena nuża prinċipalment 2 tipi ta' strateġija. Jew nirrakkonta jien bħalli kieku naf dak kollu li ġara dwar il-karattru, l-ambjent, iċ-ċirkostanzi li l-karattru jew il-karattri sabu ruhom fihom. Jew nkella inħalli l-karattri infushom jirrakkuntaw fl-ewwel persuna dak li għaddew minnu, dak li ġarbu, dak li għaddew minnu. Dawn ir-rakkonti wkoll huma rakkonti qosra, ħafna qabluhom mal-ħrejjef jew mal-leġendi, imma fihom dejjem hemm laqta umoristika, hemm ukoll atmosfera kultant ta' misteru, joħolqu ambjenti u karattri differenti, ċirkostanzi differenti u dejjem jispiċċaw b'xi sorpriża. U dan jurik din is-sorpriża fl-aħħar turik li l-ħajja mhux dejjem tiżviluppa kif nixtiequha jew kif nistennew aħna li se tiżviluppa.
Gianfrancesco Bonamico huwa magħruf għal bosta affarijiet, mhux l-inqas għal waħda mill-iktar poeżiji bikrin bil-sinna, jiġifieri Mejju ġib il-wartu żgħar. It-tim tagħna ltaqa' mal-Professur Bernard Micallef sabiex jitgħallem aktar dwar dan il-kittieb. Gianfrancesco Bonamico huwa personaġġ verament interessanti tas-seklu 17. Kien ħabib personali tal-Gran Mastru ta' dak iż-żmien, Nicole Cottoner. Kien ukoll tabib. Għall-istudji mediċi tiegħu ivvjaġġa f'ħafna lokalitajiet fl-Ewropa u matul dawk is-snin kiteb ukoll bħal djarju tal-vjaġġi tiegħu. Kien botaniku, bniedem illi jistudja l-pjanti, il-ħxejjex u anki għamel studju miktub fuqhom. Kien poeta. Bħala poeta kiteb poeżiji ħafna minnhom tifħir lil Gran Mastru bil-Latin, bit-Taljan, bil-Franċiż u waħda bil-Malti. Jiġifieri qed naraw bniedem ta' natura eklettika, jivvjaġġa b'mod faċli minn dixxilpina l-oħra bħalma vjaġġa b'mod ġeografiku minn lokalità l-oħra fl-Ewropa. U dan jagħmel ħafna sens ukoll fis-sensibilità barokka tal-perjodu tiegħu. Għaliex? Għax anki t-temperament barokk huwa dispożizzjoni li tiċċaqlaq lilin mill-konfini. Mejju ġie bil-wartu żgħar. Għadda l-bart, ix-xita u l-beraq. Tattit l-art bin-nwar u l-weraq. Eda r-riħ, siket il-baħar. Tar is-sħab minn wiċċ is-sema. Saf li ġbiel nibtet il-ħdura. Reġettanni kull asfura u fil-ferħ kull qalb tirtema. Ajla ferħ kien fed il-gżira li ma kienx min iwennisa, li ma kienx min ħarisa, kieku tibki l-ġuħ bħal sira. Inti l-ferħu lena tagħna Cottoner dawl ta' għajnejna, tant li s-sema jħallik ħdejna, fl-akbar bart ikollna sħana. Din hija poeżija interessanti għaliex tibda billi tagħti merħba lil Mejju. Mejju hawnhekk huwa rappreżentattiv tar-rebbija bil-fjuri jgħid bil-kull asfura terġa' tanni, bil-ħdura li tagħti l-ġbiel. Dan jintrabat mal-Kalendi Maġġo, il-briju festiv li jiċċelebra l-ewwel ta' Mejju. Il-miġja mhux ta' Mejju bħala xahar, imma ta' Mejju bħala atmosfera ta' ħajja ġdida fiċ-ċikli tas-sena. Imma mal-Kalendi Maġġo, iktar tard fil-poeżija, Bonamico iddaħħal il-figura tal-Gran Mastru Cottoner. U li hu interessanti huwa iċċaqli eklettiku minn ferħ b'Mejju għal ferħ enkomjastiku jiġifieri ta' tifħir bil-Gran Mastru. Bħalli kieku l-Gran Mastru huwa r-rebbija tagħna. Dan jagħmel ħafna sens meta nħarsu lejn l-istorja fi żmien Cottoner u ċ-ċaqli ekonomika li ġab l-intrapriża kbira tiegħu fil-Cottonera. Għalhekk Cottoner jissejjaħ dawl ta' għajnejna u il-vuċi tal-poeżija hija l-aħna, il-poplu Malti. Dan juri aspetti ieħor interessanti tal-poeżija. Il-poeżija tindirizza lil Gran Mastru imma bil-lingwa indiġena ta' poplu dak iż-żmien illitterat imma għandu l-lingwa li jitħaddet biha. U allura hija poeżija li bħalli kieku taqqat il-ġemma Maltija f'dan l-innu kemm xejn propagandistiku, kemm xejn politiku ukoll. Donnu Bonamico rrid iktar lil poplu Malti jisma' leħnu ifaħħar lil Gran Mastru milli l-Gran Mastru nnifsu jisma' din il-poeżija. U l-poeżija tibda bil-figur b'Mejju bħalli kieku huwa wieħed minn daw in-nies dieħel fil-belt bil-wartu żgħar, Mejju ġie bil-wartu żgħar. Anka din il-personifikazzjoni ta' Mejju hija figura estravaganti li interessanti huwa allura li fil-poeżija għandna twaħħid
ta' żewġ ġeneri poetiċi. L-enkomju, l-Gran Mastru, li huwa barokk, u il-tifħir ta' Mejju fil-miġja tiegħu li huwa iktar popolari, u huwa stil iktar popolari li fil-fatt jingħata fil-poeżija bil-vers ta' 8 li huwa il-vers tal-lana popolari. Anki hawnhekk Bonamico jidher il-poeta li m'għandux kwiet f'ġeneru wieħed, f'reġistru wieħed, fi stil wieħed. Anka f'funzjoni waħda, poeżija fl-istess waqt hija ċelebrazzjoni tar-rebbija u enkomju li l-Gran Mastru li naqdu flimkien bħalli kieku l-Gran Mastru sar ir-rebbija perpetwa tagħna. Il-Maltin magħrufa l-ispontanjetà fit-tweġibiet tagħhom u l-lob bil-kliem. Żewġ elementi li jinħassu sew fl-għana tal-botta u r-risposta, magħruf ukoll bħala l-għana spirtu pront. It-tim tagħna ltaqa' mal-antropologu Ranier Fsadni sabiex jitkixxef aktar dwar dan l-għana. L-għana spiritu pront illum il-ġurnata u l-iktar għana li jinstema. Essenzjalment, ġeneralment jitanna fil-ħwienet bejn l-irġiel illum u ikollok tnejn minn nies wieħed qed janni kontra l-ieħor għalkemm fil-prattika issib 4 jannu imma l-ewwel wieħed kontra t-tielet u t-tieni wieħed kontra r-raba'. U l-mod kif jannu huwa li kull wieħed irid jaqabbel strofa. It-tieni vers irid jaqbel mar-raba' wieħed, il-vrus osra ta' 6 sillabi jew 8 ġeneralment. U jridu jsibu suġġett waqt l-għana li fih jagħmlu argument dwaru. Issa, wieħed jista' jonsob lill-ieħor u jdaħlu fl-iskora għax fuq jdaħlu jargumenta fuq suġġett li jaf aktar minnu mill-ieħor. Jistgħu jkunu miftema f'ċertu sens li wieħed jagħmilha pereżempju ta' siġra u l-ieħor ta' xi ħadd li qed jipprova jaqta' s-siġra u jkollhom argument dwar minnu l-iktar importanti. Insomma, jista' jkollok ħafna argumenti. Illum il-ġurnata il-forma li għandu l-għana issellef ħafna minn festival tal-għana li kien organizzat fis-snin 50 minn Giuseppe Cassar Pulicino. Mhux li qabel ma kienx hemm importanza fuq it-taqbil fil-kliem, fuq li jekk qbad suġġett trid teqpa' miegħu eċetera. Dak kien hemm minn żmien qabel. Imma wara dak il-festival dawk il-kriterji kienu adottati mill-għannejja. L-iktar ħaġa importanti hija li jkun jaf l-ewwel nett kif jiċċajta u jinbex. Li qabbel il-kliem hija ovvja li jkun però il-mod kif janni juża il-metafori. Waħda mill-affarijiet li iktar japprezzaw id-dilettanti huwa li l-istrofa tkun mibnija
b'mod tant meqjus li kważi l-aħħar taqbila tara ġejja. Li ġara fl-istorja tal-għana huwa li bej wieħed u ieħor sat-tieni gwerra dinija, l-għana kienet tagħmel parti mill-ħajja soċjali u kien hemm varji tipi. Meta il-ħajja li kien il-ħajja soċjali li magħha kienet marbuta l-għana bdiet tinbidel, l-għana sar qisu delizzju iktar mill-parti mill-ħajja ta' kuljum. Sa baqa jitanna pereżempju fix-xalati ta' wara il-festi. Illum il-ġurnata l-iktar kontest huwa f'ħanut tax-xorb. Naturalment issibu anki festivals nazzjonali l-ewwel net fl-Għana Fest, imma anki f'okkażjonijiet oħra, pereżempju l-festa ta' San Gregor jew il-festa tal-Imnarja. Posta ġejja l-għanja tijak ħan kompli nżida tam niħrum xammar taħbat inti illa l-ixtalim mallem trida. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.